Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar fuq 8 ijiem wara sens kbir ta' entużjażmu żożija fil-partit. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli l-għada tal-għeluq tal-Kunsill Ġenerali bit-tema Infasslu futur flimkien li beda mixja biex il-partit ikun aktar żagħżugħ. Sens kbir ta' tiġdid, sens kbir ta' żożija f'dan il-partit li għandu 140 sena ta' storja. Wara wkoll kemm għandu talent żagħżugħ fi ħdanu illi lesti jaħdmu u jimxu din il-mixja miegħu dan il-partit. Clyde Puli kompla li dan il-Kunsill Ġenerali wera wkoll il-viżjoni u l-entużjażmu tal-kap tal-partit Adrian Delija li preżenta l-viżjoni ta' soċjetà li jimpurta għax hekk biss pajjiżna jista' jibqa' miex il-quddiem. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fisser id-differenza fl-idejat bejn il-viżjoni ta' Adrian Delija u l-politika tal-Gvern Laburista. Soċjetà li jimpurta għal Adrian Delija kontra is-soċjetà ta' xejn mhu xejn ta' kollox jgħaddi illi qiegħed jippreżentalna dan il-gvern. Soċjetà li jimpurta mill-ħajja tal-bniedem, mill-embryon sal-anzjan. Soċjetà illi jimpurta mill-aktar vulnerabbli, sew jekk hix persuna li qed bagħti mill-faqar jew nkella minn saħħa mentali jew mill-fibromyalgia. Soċjetà illi tista' tipproponi għajxin diċenti, kwalità ta' ħajja aħjar. Soċjetà li jimpurta fil-ġid komuni, imma wkoll allura fil-ġenerazzjonijiet futuri. Clyde Puli kompla li l-Partit Nazzjonalista u Adrian Delija iridu soċjetà li jimpurta b'mod li jaqbel lil kulħadd. Minnaħa tiegħu fl-għeluq tal-Kunsill Ġenerali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li joħlom f'soċjetà fejn uliedna jitalmu u mhux biss jistudjaw, fejn in-nepotijiet tagħna jistgħu jbidlu l-pajjiż, fejn il-ħaddiema jkollhom dritt tal-ħajja diċenti u fejn il-ġenituri jistgħu jirtiraw b'dinjità bl-anzjani jagħtu aktar lis-soċjetà. Kompla kif minkejja l-ftaħir tal-gvern f'pajjiżna għad għandna ħaddiema jaħdmu bil-prekarjat, għad fadal anzjani li jbatu biex ilaħqu mal-ħajja u għad fadal persuni li għaddejjin minn diffikultajiet ta' saħħa mentali, kondizzjonijiet ta' saħħa u problemi bħas-solitudni. Għanna ħolma waħda għal Malta aħjar, Malta tal-futur, Malta tat-tfal tagħna, Malta digitali, soċjetà li importa. Mela ejjew flimkien, ejjew magħna ħalli infasslu futur flimkien. Sa dan it-tant is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli qal li f'dawn it-8 ijiem 120 kelliem ipparteċipaw b'xi mod jew ieħor fil-Kunsill Ġenerali.